Rapport ieħor din id-darba mill-Kummissjoni Ewropea jikkonferma li Malta se ssofri ferm inqas id-daqqa ekonomika kawżata tal-pandemija tal-COVID-19. Fil-fatt, fit-tbassir tagħha dwar l-andament ekonomiku tal-Istati Membri, il-Kummissjoni Ewropea qed tbassar li Malta se ssofri daqqa anqas mill-pajjiżi taż-żona euro u li din id-daqqa se tirkupra s-sena d-dieħla. Fit-tbassir tagħha dwar l-andament tal-ekonomiji Ewropej, il-Kummissjoni Ewropea qed tbassar li f'Malta id-daqqa ekonomika se tkun ta' 5.8%. Dan fil-waqt li l-medja fil-pajjiżi taż-żona euro il-ġid nazzjonali se jonqos b'7.7%. L-esperti tal-Kummissjoni Ewropea jsostnu li fil-waqt li bosta pajjiżi fiż-żona euro mhux se jirkupraw mid-daqqa ekonomika s-sena d-dieħla għaliex it-tkabbir ekonomiku dak ta' 6.3% u inqas mid-daqqa ekonomika għal din is-sena. Fil-każ ta' Malta, it-tkabbir ekonomiku għas-sena d-dieħla jisboq id-daqqa ekonomika għal din is-sena. L-ar impatt ekonomiku mistenni jolqot lill-Greċja bit-tnaqqis ta' 9.7%, kważi d-doppju ta' pajjiżna. L-Italja, Spanja u l-Kroazja mistennija jaraw il-ġid nazzjonali tagħhom jonqos b'aktar minn 9%. Il-Ġermanja, il-mutur ekonomiku tal-Ewropa, imbassra li tieħu daqqa ta' 6.5% jew kważi punt perċentwal aktar minn pajjiżna. Fl-analiżi tal-Kummissjoni Ewropea, il-Polonja biss imbassra li ssofri daqqa ta' anqas minn 5%. L-esperti tal-Kummissjoni Ewropea deru pożittivi ferm fuq id-daqqa li mistenni jieħu s-settur tal-impjiegi f'Malta. Fil-waqt li bħala medja madwar iż-żona euro u mistenni tnaqqis ta' 4.7%, f'pajjiżna d-daqqa jimbassra li tkun ta' 1.8%. Dan ifisser li skont il-Kummissjoni Ewropea id-daqqa fl-impjiegi f'pajjiżna se tkun terz ta' dik fil-qbija taż-żona euro. L-akbar daqqa fl-impjiegi mistennija tkun fi Franza bit-tnaqqis ta' 9.1% jew 5 darbiet aktar minn pajjiżna. Is-sena li ġejja l-impjiegi f'pajjiżna mistennija jiżdiedu bi 3%, jiġifieri d-doppju tat-telf ta' impjiegi din is-sena u d-doppju tal-medja fiż-żieda annwali tal-impjiegi osservata fl-2015. Dwar ir-rata tal-qatt fil-Greċja l-qatt mistenni jilħaq l-20%, iżda s-sena d-dieħla il-qatt f'pajjiżna mistenni jerġa' jonqos għal 4.4%. L-esperti tal-Kummissjoni Ewropea kkommentaw dwar l-ekonomija reżiljenti ta' pajjiżna li tiflaħ daqqiet u sostnew li temporanjament l-imxija se tagħti daqqa l-isfel l-ekonomija Maltija. Intant, ir-rapport pożittiv dwar pajjiżna jitkellem ukoll dwar l-impenn tal-Gvern favur l-ekonomija li mbassar ilaħħaq l-4% tal-ġid nazzjonali. Intqal li dan se jwassal biex il-pis tad-dejn nazzjonali jitlaq għal 51.5%, jiġifieri ftit aktar mill-livell li kien fl-2017. Brabta ma' dan, il-Gvern laqa dan l-aħħar ċertifikat ta' fiduċja fl-ekonomija ta' pajjiżna. Li Malta hija b'saħħitha, ekonomikament b'saħħitha, allura tiflaħ daqqiet il-fatt li kellna pakkett ġenerus dejjem ikun hemm xi kritika u tibqa' imma meta tikkomparhom huwa ġenerus u dawn l-osservaturi qed jaraw dan u allura id-tbassir huwa illi Malta tkun fost l-inqas li taqla d-daqqa, ma jfissirx ma taqlaħiex, imma fost 3 pajjiżi l-inqas illi se jkollhom effett negattiv dis-sena.